Dalodu bħalma tafu sejjaħt laqa tal-Kabinet urġenti li matula iddiskutejna l-aħħar żviluppi fuq il-żewġ każijiet taż-żewġ imħallfin l-imħallef Ray Patch u l-imħallef Lino Farrugia Sacco. Qabel xejn irrid nesprimi d-dispjaċir profond tiegħi għal dak kollu li qed iseħħ u li seħħ u nesprimi wkoll f'ismi u f'isem il-poplu kollu Malti it-tħassib tagħna dwar dak illi qiegħed jolqot lill-ġudikatura bħalissa. Qed nirreferi speċifikament għal żewġ fatti illi llum huma pubbliċi. L-ewwel fatt huwa illi l-imħallef Ray Patch tressaq akkużat b'reati kriminali ġol qorti kriminali. Huma reati serji ħafna. It-tieni fatt jorqtu lill-imħallef Lino Farrugia Sacco illi minkejja li aktar issa minn 5 snin ilu biex inkun preċiż fis-7 ta' Awwissu tal-2007 kien ingħata direzzjoni mill-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja biex hu ma jibqax jokkupa l-kariga li għadu qed jokkupa sal-lum ta' President tal-Kumitat Olimpiku Malti għaliex skont l-istess Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja dan kien jikser il-kodiċi ta' etika u għala volja kellu din id-direzzjoni kompla jokkupa din il-kariga. Riċentement imġiba tiegħu f'din il-kariga waslet biex kien hemm investigazzjoni u ċensura mill-Kummissjoni tal-Etika tal-Kumitat Olimpiku Internazzjonali. Dawn il-żewġ sitwazzjonijiet ta' tħassib huma ta' serjetà kbira għalina lkoll u f'ċertu sens ukoll serjetà għaliex fihom infushom iwasslu għal telfin tar-rispett lejn il-ġudikatura ta' pajjiżna u iktar importanti minn hekk il-fiduċja li hemm bżonn illi l-kol kemm aħna jkollna f'ġudikatura integra serja tal-affarijiet tagħha. Żgur li dawn huma sitwazzjonijiet li ma jagħmlux ġustizzja ma' dawk il-membri tal-ġudikatura li sadattant jaqdu d-doveri tagħhom skont kif titlob il-Kostituzzjoni u l-Kodiċi tal-Etika b'integrità u b'serjetà kbira. Kif diġà qed pubblikament ilbieraħ jiena kont qed nistenna li fi ftit sigħat ikolli fuq l-iskrivanija tiegħi ir-riżenji taż-żewġ imħallfin. Sa dalgħodu daw ir-riżenji ma waslux għandi. U kien għalhekk li ttieħdet id-deċiżjoni bi qbil fil-Cabinet unanimu illi dalgħodu stess jien inressaq iż-żewġ mozzjonijiet għat-tneħħija taż-żewġ imħallfin. Waqt li qed nitkellmu bħalissa daw iż-żewġ mozzjonijiet qed jiġu mogħtija f'idejn l-Speaker tal-Parlament u f'idejn l-Iskrivan tal-Kamra. Issa bħalma tafu l-proċedura hija li malli jippreżentati daw iż-żewġ mozzjonijiet, il-mozzjonijiet ma jiġux ma jmorrux fuq ir-reġistru tal-mozzjonijiet għax il-liġi timponi li jkun hemm ċertu konfidenzjalità fil-proċedura. U allura maħniex qegħdin nippubblikaw il-mozzjonijiet għaliex il-liġi ma tippermettih. Issa il-proċess jgħaddi f'idej il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja li hi trid tagħmel il-xogħol tagħha. Skont il-konklużjoni tal-Kummissjoni imbagħad wieħed jara x'pass ikun imiss. Sadattant jekk jidħlu riżenji il-proċeduri jieqfu. Però jekk ma jitlux il-proċeduri jitkomplew u jekk ikun hemm id-deċiżjoni li l-mozzjonijiet jiġu dibattuti qed nerġa' nagħmilha ċara jiena nkun lest li nsejjaħ il-Parlament anki wara x-xogħliment tas-7 ta' Jannar billi jiskatta mekkaniżmu li jtini l-awtorità li nsejjaħ il-Parlament f'każijiet ta' urġenza. Jien jidhirli li jekk ikun neċessarju dak l-eżerċizzju ta' poter nużaw ukoll u nsejjaħ il-Parlament fil-ħin opportun. Però għall-mument irridu nimxu mal-proċedura korretta u nistennew issa żviluppi wara li dalgħodu stess inkunu għaddejna dawn il-mozzjonijiet lill-Kummissjoni. Nirringrazzjak.